Taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela l-pajjiż assista għal U-turn wara l-oħra, aġiri li juri biċ-ċar li pajjiżna għandu Prim Ministru indeċiż u li f'ħafna każi kien kostret imur lura minn dak li kien iddikjara quddiem il-pressjoni popolari. Roberta Bela sar Prim Ministru fit-13 ta' Jannar tal-2020 u f'diversi okkażjonijiet mar lura minn dak li qal mill-multi tal-pandemija għal U-turn dwar Rosien Kutajjar mis-saga tal-Vitals għas 7 xhur ta' tkaxkir tas-saqajn sabiex jaħtar inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. F'Jannar ta' 3 snin ilu Roberta Bela kien involut f'żewġ ħatriet li jingħataw lil Konrad Mizzi u li wara kellu jirtirhom u spiċċa jagħmel U-turn rigward dawn il-ħatriet wara li t-Times kixfet li meta Roberta Bela laħaq Prim Ministru ħalla lil Mizzi f'dawn il-karigi. Aktar tard matul l-istess sena propju f'Mejju, Roberta Bela kien għamel U-turn doppja rigward il-multi marbutin mal-Covid. Fi frar tas-sena li għaddiet Roberta Bela kien sfurzat li jbiddel id-deċiżjoni biex jagħmel jott marina f'Marsa Scala imbagħad xahar wara fl-eqqel tal-gwerra mal-Ukrajna, Roberta Bela għamel U-turn oħra hekk kif l-ewwel bedejiet li r-Russi jistgħu jibqgħu jixtru l-passaport Malti imbagħad qabad u waqqafhom. Fi frar li għadda wara s-sentenza ibsa tal-qorti, Roberta Bela ddefenda lil Vitals u Stewart sal-aħħar nifs, iżda mbagħad għal darb'oħra, Roberta Bela għamel U-turn anke f'dan il-każ u saħansitra qal li kienu li keċċa lil Vitals u Stewards minn pajjiżna. Imbagħad f'April wara li ġew ippubblikati ċ-chats bejn l-eks deputat tal-Partit Laburista Rosien Kutajjar u n-negozjant Jorgen Fenech, Roberta Bela kien qal li Rosien Kutajjar diġà kienet ħalset prezz politiku għal emila sabiex ftit tal-jiem wara xorta spiċċa warraba. Iżda waħda mill-aktar U-turn spettakolari tibqa' dik meta spiċċa biddel il-liġi tal-abort wara li kien il-gvern tiegħu stess li ressaqa quddiem il-Parlament dan minħabba li ġew organizzati bosta protesti kontra l-abort. Roberta Bela jispiċċa jkollu jbiddel din il-liġi kompletament. Fl-aħħar u mhux l-inqas il-U-turn ta' Roberta Bela dwar l-inkjesta pubblika, probabbilment l-akbar waħda, dan hekk kif wara 7 xhur sħaħ jirrifjuta inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofia, Bela spiċċa daru mal-ħajt u ma kellux għażla oħra ħlief li jaħtara.